doppja l-lejli inti. Doppja l-lum. Inti 40 sena u t-tifel tijak dis-sena stess ħajna għanbandu tal-Grazja. Għedna xej kumment, jek kif tħossu? Il-lum iż-żaza, u ħafna distanzjonijiet, il-lum, pero naraw bidda naqra naħru naqrajjina nunbuttaw. U wasanna u kol biex għoddu mal-mandaħar. Levi, apparti li inti mużiċist, inti kol restauratur tal-istrumenti. Tajda naffiċi involvi dan? Potenzjal kbira. Bis-sena laqta 10 snin dan ix-xogħol u kelli bis-sena ta' lezzjonijiet ukoll ma' miġduda ġew l-Awstralja dwar online, ġifieri għal sena nagħmel biex hemmhekk u kelli fil-Virginia wkoll ġasli George Crispini biex nisimgħu naqra nitwadu naqra lura ġi sena għamel sena miegħi Tajjeb, Leli, nisina il-President biex jadik il-tifkija tal-okkazjoni per 40 sena tijak mal-Banda tal-Grazja.